Il-ħarifa li għaddiet jiġifieri dik ta' bejn Settembru u Novembru li għadda kienet l-aktar waħda li fiha niżlet xita mill-1999 dan hekk kif dawn it-tliet xhur tkejlu aktar minn 473 millimetru ta' xita. Dan l-istaġun beda kemm xejn kwiet fir-rigward tax-xita hekk kif f'Settembru niżel anqas minn terz tax-xita mistennija f'dak ix-xahar. Iżda mbagħad Ottubru u Novembru patta għal Settembru hekk kif dawn raw aktar xita mill-medja. Fil-fatt f'dawn ix-xahrejn niżlu kważi 400 millimetru ta' xita. F'dan l-istaġun ġew irrappurtati 17 il-maltempata birrat bl-aktar b'saħħithom ikunu dawk tal-25 ta' Ottubru u l-25 ta' Novembru. F'dawn il-jumejn ġew imkejla 122 millimetru ta' xita. Il-temperatura tal-arja medja għax-xahar ta' Novembru kienet ta' ftit aktar minn 18 il-grad Celsius. Iżda kif żdiet ir-riħ it-temp kesaħ bit-temperatura tal-arja waqgħet sa ftit anqas minn 10 gradi Celsius. L-aktar temperatura sħuna f'dan il-perjodu kienet ta' 34 grad Celsius. Fil-fatt f'dan il-perjodu ġew irreġistrati 575 siegħa ta' xemx.